L-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat ki ċkembri daħħal €500,000 minn beħ ta' isma ta' ristorant li spiċċaj gawdi minn kirja li kella l-General Workers Union minant il-Gvern. 5 snin ilu kien magħruf li bejn April tal-2014 u Mejju tal-2015 il-General Workers Union kienet qed tikri parti mill-Workers Memorial Building tant li l-Union kienet qed iddaħħal flus minn kirja li jistess kienet qed gawdi minnha mill-Gvern. Iżda biksur tal-kuntratt mal-Gvern, it-tmexxija tal-General Workers Union kienet kriet partijiet mill-binja lil entitajiet privati u anke lill-arms. Dwar dan, f'Ottubru tal-2015, l-Awditur Ġenerali kien sab ksur tal-kuntratt u irregolaritajiet la darba l-Union ma kellha l-ebda sem fl-arms jew fl-entitajiet kummerċjali l-oħrajn. Meta dan il-każ ħareġ fil-pubbliku, l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil u l-membri tal-grupp parlamentari kienu fetħu kawża kontra l-General Workers Union, l-Avukat Ġenerali, l-Arms u anke Xakka Grill, ir-ristorant li kien proprjetà ta' Kiċ Kembri u li bih l-isma tiegħu fih għal €500,000. Fi kliem sempliċi minn dan id-deal l-ex Chief of Staff Kastilja daħħal €500,000. Fil-qorti, is-sit il-ġdid ta' Xakka, Emanuel Zammit, żvela ċifra li x'Kembri daħħal għall-isma f'negozju li kien qed isur bi ksur ta' kuntratt mal-Gvern. Zammit spjega wkoll li bil-kiri ta' parti mill-Workers Memorial Building ħallas kera ta' €32 kuljum. Fix-xhieda tiegħu sit ir-ristorant qal ukoll li għall-beħ tal-isma ta' x'Kembri lil Zammit ma saret l-ebda skrittura bejniethom.